Waqt il-programm Folji, id-deputat Franco De Bono qal li l-poplu qed jilmenta mill-formula politika li qed jadotta Gonzi PN. Il-problemi qegħdin formula politika li l-gvern qed jadotta. Li ma formula politika hija fost l-oħrajn immexxija minn Richard Kakija Karwana. Dan qatt ma ħareġ l-elezzjoni f'25 sena saħ. Tajba dik. Ġieli toqgħod hemm, tibqa' il-Prim Ministru wieħed wara ieħor u forsi anke jkun wara l-kap li jmiss issa għax ifhimnu għadha. Dan hemm kif tneħħih bil-accountability training. Mikel kritika qawwija li De Bono għamel fl-aħħar ġimgħat kontra Kakija Karwana ħadd mill-Gvern jew mill-PN ma huwa jiddefendi lill-Ambaxxatur Malti għall-Unjoni Ewropea. Fil-programm Folji Franco De Bono sostna li l-Ministri li fallew kellhom jirriżenjaw u mhux jintbagħtu għand in-nies. Jiena il-punt li għamel il-Prim Ministru fejn qal isma' rridu mmorru fid-djar tan-nies, jiena dak inkwetani. Mhux xi ħaġa ħażin, hija ħaġa tajba ħafna. Per hekk Ministru li falla dak jitlaq, mhux tibgħat fid-djar tan-nies. Dwar l-elezzjonijiet lokali, De Bono qal li l-eks-sindku nazzjonalista ta' Ħalsafi Pietru Pawl Busuttil bħalu kien vittma tad-deċiżjonijiet ħżiena ta' Paolo Borċ Olivier. Sa dan it-tant deputat nazzjonalista ieħor ukoll ikkummenta fuq it-tmexxija tal-PN bħalissa. Fuq Facebook Jeffrey Pulcino Orlando tkellem fuq it-telfa tal-President Emeritus Censu Tabone u staqsa jekk illum Tabone li kien imlaqqam il-Ministru tal-Oppożizzjoni minn George Borċ Olivier kienx ikun aċċettat fih dan il-Partit Nazzjonalista. Pulcino Orlando jistaqsi jekk Censu Tabone kienx jisfa' mwarrab jew saħansitra qar li kieku kien attiv illum il-ġurnata fil-Partit Nazzjonalista. Id-deputat nazzjonalista jgħid li jittama li l-Prim Ministru bl-għajnuna ta' Simon Busuttil jirnexxielu jagħmel mill-Partit Nazzjonalista partit inklusiv.